Bħalissa qed nisimgħu lil gvern jiftaħar b'ħafna ċifri ekonomiċi li tkellmu dwar tkabbir ekonomiku, mod partikolari fil-qasam tat-turiżmu. Ir-rata ekonomika tal-pajjiż qed tikber, imma n-nies naturalment jistaqsu jekk l-ekonomija hix qed tikber għal kulħadd jew għal ftit. Sostna dan il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco li qal li ma rridu qatt ninsew fiex nemmnu bħala nazzjonalisti, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista u partit inklusiv u miftuħ għal kull twemmin, fl-istess ħin aħna bħala partit nemmnu fil-kunċett tas solidarjetà. Ara meta aħna ħriġna bil-tema ta' li nexxu f'koll flimkien, huwa messaġġ li jirrifletti dak li aħna dejjem minna bħala partit nazzjonalista. Illi jekk inti għandek il-ġid, jekk inti għandek it-tkabbir ekonomiku, importanti li dak it-tkabbir ma jiġix biss rifless fiċ-ċifri, fl-istatistika, ma jiġix biss rifless f'ġid għal ftit min-nies, imma dak il-ġid għandu jinfirex mal-poplu Malti u għawċi kollu. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li importanti li l-indipendenza ma tkunx ċelebrata f'jum wieħed biss, iżda rridu ngħixuha ta' kuljum. U qal l-indipendenza hi wkoll iċ-ċertezza li l-istituzzjonijiet tagħna jkunu tassew indipendenti u awtonomi. U jekk aħna rajna xi ħaġa li hija karatteristika tal-Gvern Laburista fl-aħħar 3 snin u nofs, sotrament rajna essenzjalment fixkil, u erożjoni tal-awtonomija u l-indipendenza għall-istituzzjonijiet tagħna. Mario De Marco qal li wieħed għandu jistaqsi jekk il-Korp tal-Pulizija għadux jitmexxa b'mod awtonomu, l-istess għall-istituzzjonijiet oħrajn bħall-Awtorità tal-Ippjanar. U kompla l-aħħar skandlu tal-viżas mediċi u eżempju ieħor ta' tnaqqir tal-istituzzjonijiet fejn kważi qed issir pressjoni mhux kontra min għamel ħażin, iżda kontra min kixef dan l-emmil ħażin. Dwar il-ħidma fil-Parlament, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal l-Oppożizzjoni se tkompli bid-dmira li tanalizza l-liġijiet li jitresqu quddiem il-Parlament bilan li jkun hemm l-aħjar liġijiet għal pajjiżna. Nafu li għandna gvern li sissa naqas milli jippubblika kull kuntratt rilevanti għal pajjiżna. Kuntratti li qegħdin jorbtu mhux il-gvern, iżda l-poplu Malti għawċi kollu. Per eżempju, kuntratti li permezz għalihom aħna marbutin li nixtru l-enerġija biex anke elettrik jew mill-elettrogas. Mario De Marco qal ukoll l-Oppożizzjoni se tkun attiva wkoll fejn il-Gvern ikun qed jonqos milli jressaq liġijiet adekwati u tkun l-Oppożizzjoni li attivament tressaq liġijiet permezz ta' abbozzi privati. Mod partikolari Mario De Marco semma l-liġi dwar il-promozzjoni ta' stil ta' ħajja sana ippreżentat mid-deputat Robert Kutajjar u dwar il-ħatrit tal-ġudikatura li tressaq mix-Shadow Minister Jason Azzoppardi.